Il-kelemati tkun id-dar li keċċi Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Merħba bikom li ġejna madwar l-artal ħanisimgħu il-mulej x'għandu x'jgħidilna. Se nofru quddiesa kif is-soltu kull nhar ta' Sibt għall-benefatturi kollha ta' dan is-santwarju u llum se ndaħħlu wkoll dawk li msieken li sfaw mill-qutin mit-terremoti sew fit-Turkija u sew fis-Sirja. Għal-mejtin indaħluhom fit-talb li għandna għal-mejtin fil-quddiesa u għal-ħajjin id-djoċesi kollha llum fil-parroċċi kollha fil-quddies kollu tal-lum u t'għada il-ġabra li se nagħmlu se tkun għalihom. Verament disgrazzja enormi laqqas nimmaġinaw. Allura nitolbu l-mulej nkunu ġenerużi u nitolbu wkoll għall-mejtin u għall-familji li għandhom il-mejtin. Ejjew narfu ħtijietna ħuti, illum Kristu se jkellimna fuq l-imħabba l-ledewwa. Għandi xi kwistjoni ma' xi ħadd, għandi xi mibeda lejn xi ħadd. Ġieli mbejjed l-ħija f'qalbi, jiġifieri inżomm xi lanżita ta' mibeda lejn ħija lejn xi ħadd jiġi minni. Aħna dgħajfin nitolbu maħfra l-Alla. Int l-istess imħabba mulej ħniena. Int li tħobb il-kulħadd Kristu ħniena. Int li trid tissalva lil kulħadd mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Infaħru l-Alla, glorja lill-Alla fil-għolji tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk naduk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħelna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil nagħmlu dak li jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għid lill-ġemma kollha ta' Wlied Iżrael. Għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien il-mulej Alla tagħkom. La tbejjitx lil ħuk f'qalbek imma lill-għajrek u ssieħ u erġgħu issieħ biex ma tkunx ħati tiegħu. La titħallax bidejk u la żżommx f'qalbek qalu li tniesek imma ħobb lill-għajrek bħalek innifsek. Jiena il-mulej, il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, ħanin u twajjeb il-mulej. Bierek ruħ tiegħi lill-mulej, b'qalbi kollha imbierek l-isem qaddis tiegħu. Bierek ruħ tiegħi lill-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek ngħidu ħanin u twajjeb il-mulej u li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u bil-ħniena ngħidu ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idum ma jgħadab u kollu modrija
ma mexiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna ngħidu ħanin u twajjeb il-mulej. Daqs kemm hu imbiegħed il-vant mill-punent, ekku ibiegħed minna ħtijietna, bħalma jħenn il-missier għal uridu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu il-biża' tiegħu ngħidu ħanin u twajjeb il-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Korentin. Ħuti, ma tafux li jintom tempju ta' Alla u li l-Ispiritu ta' Alla jgħammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu, għax qaddisu it-tempju ta' Alla li huwa intom. Ħadd m'għandu jitqarraq. Jekk xi ħadd fostkom jaħseb li hu għaref f'din id-dinja, ħajjiblieh biex isir għaref. Għax l-għerf ta' din id-dinja u bluwa quddiem Alla, għax hemm miktub u li jaqbad l-orrief fil-ħażen tagħhom u terġa' il-mulej jaf li fiera huma il-ħsibijiet tal-orrief. Għalhekk ħadd m'għandu jiftaħar bil-bnedmin għax kollox hu tagħkom, sew jekk Pawlu, sew jekk Apollo, sew jekk Kefa, sew jekk id-dinja, sew jekk il-ħajja, sew jekk il-mewt, sew jekk iż-żmien ta' issa, sew jekk li ġej, kollox hu tagħkom u intom ta' Kristu u Kristu ta' Alla, il-kelma tal-mulej. Jekk iġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Kull min iżomm il-kelma ta' Kristu fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. L-Evanġelju, ħobbu lill-għedewwa tagħkom, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. U lil min ikun irid itellek il-qorti u jieħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Smajtu x'intqal, ħobb lil għajrek u għobot lill-għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, ħobbu lill-għedewwa tagħkom u tolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu uliet missierkom li hu fis-smewwiet. Għax hu jtalla x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin. U jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, x'eħla għax jistħoqilkom. Mhux il-pubblikani wkoll jagħmlu dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmlu dan? Kunu mela perfetti
bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Ħanetkellma l-lawċin, issa għandkom il-Vanġelu ta' San Mattew, kollha kemm aħna qassamnihomkom fid-djar tagħkom, aqrawha din il-priedka ta' Ġesu, il-priedka tal-muntanja, chapter 5 fil-Vanġelu, aqrawha d-dar għax verament tagħmlilkom il-ġid. Lezzjoni tqila ta' fil-lum biex ħafifa anki għalija biex ngħidha. Imma x'inniġu fil-prattika, fil-prova, ibsa, ħobb lill-edewwa tiegħek. Iż-żewġ mistoqsijiet li se nagħmlu huma dawn. Jien għax għandi nħobb il min ma jħobbniex. U t-tieni, kif se nħobbu lill-għadu tiegħi? L-ewwel nett, għax għandi nħobb, issewwa jagħmluli u jien naħfrilhom. Aħna kien nħobbu ngħidu x'hekk. U Ġesu għallinna, smajtu x'intqal, sinna b'sinna u għajna l-għajn u naqtu bil-ponnijiet, kieku kulħadd tagħmel u bla snien. Għax infarku fuq xulxejn. Imma jien ngħidilkom dik il-kelma tagħmel differenza. Ġesu qed jgħidilna ħobbu l-edewwa u tina żewġ raġunijiet. Għax mhix skont in-natura tagħna taf li taħfer. Imma Ġesu tina żewġ raġunijiet. Waħda biex inkunu ulied missierna li hu fis-smawiet. Għax Alla huwa mħabba. Kollox jaf jagħmel barra jobod. Kirrid inkun ibnu jien ma nistax nobod. Knobod minix ibnu. U għalinna Alla x'jagħmel italla x-xemx fuq kulħadd, fuq it-tajbi u l-ġiena. U meta kellna x-xita ma qatx jagħżel isma' dak ir-raba ta' bniedem sewwa li joħodmux fuq kulħadd. Din hija l-ewwel raġuni għax għandna ħobbu l-xulxejn. It-tieni raġuni biex ninarfu li aħna nsara. Eħx differenza bejna u bejn minnu pagan ma jemmem xejn. Jekk jiena ma naħfirx jibħalu. Mela biex ninaraf li jien ta' Kristu, irid ikolli l-Ispirtu tiegħu. U l-Ispirtu tiegħu mhux kemm nagħmel hekk u jiġi l-Ispirtu tiegħu ta' Kristu. San Pietru għalilna Kristu xi spirtu kellu, ma kellux spirtu vendikattiv. Meta għajruh ma weġibx għat-tajjir. U meta bata ma ħeddiċ u fuq is-salib ħafer kemm jibsawx. Imma kien ħarsu lejn il-kurċifiss tina ispirazzjoni. Ħaferu biex naħfer jien. It-tieni kif se nħobbu l-għadu tiegħi? L-ewwel nett għan-nisrani jien m'għandi l-ħadd għadu tiegħi, ħalli jkun hu għadu tiegħi, imma mhux jien għadu ta' xi ħadd, le. Ma nżomm il-ħadd b'għadu tiegħi. Jista' jkun avversarju, jista' jkun differenti minni, imma mhux għadu tiegħi. Kif se nħobb? F'dal-Vanġelu Kristu għalilna affarijiet sempliċi u prattiċi. X'għalilna? Ħobbu, itolbu għall-edewwa tagħkom, dawru spallejkom, mhux tpattielu, bierku, mhux tisħtu, għatu jekk kienu għandu bżonn bil-ġuħ itimu u jekk kienu belaċċis u sellimlu. Mhumiex ħfief ta' prattiċi mhumiex ħfief. Imma hemm iridu naslu biex verament inkunu li tmissierna. Sal-Luqa, għadha qed nitkellmu fuq San Mattew, Sal-Luqa wkoll isemmi affarijiet prattiċi li l-mulej fil-pritki tiegħu kienu ħobb isemmihom fuq l-imħabba tal-edewwa, isimgħu
fil-Evanġel ta' San Luqa nsibuhom dawn. Għamlu l-ġejr. Il-min jagħmlilkom id-deni, mela mhux patti, patta para patta, le. Anki jekk għamilek id-deni, għamlu l-ġejr. Birku, anki jekk hu jisħtek. Itlob għalih, anki jekk hu jżebilħek. Għati il-min jitlolbok għajnuna. U l-aħħar waħda għala Ġesu fil-Vanġelu ta' San Luqa, kif trid li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk għamlu intom ukoll. Jiena rrid min jaħfirli, mela rrid naħfer. Ma nistax ngħidu l-mulej, aħfirli tal-imoddi ta' kam għamilt, u jien ma naħfirx. Fil-missierna għalhekk tajjilna fil-missierna, aħfrilna kif aħna naħfru. U San Pawl fil-pritki tiegħu l-istess tagħna punti prattiċi. Troċċ deni b'deni. Wara ħafifa. Anke jekk ħadd ieħor għamilek id-deni, tpattix b'deni. Tivvendikawx ruħkom bidejkom il-vendetta kemm kera. U jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħi timgħu, u jekk bil-għaċċi sqieħ. Huma affarijiet sempliċi ma x'intiġi bil-prova. Naħseb li palissa qed tgħidu faċli tgħidha, imma hawn nies li jaħfru jew ħafna. Sa nsemmilkom wieħed Amerikan. Il-Papa Franġisku meta mar l-Amerika semmeħ bħala eroj kbir. Smajtu bih ta' intom, Martin Luther King, raġel tal-familja. Kien kulur iswed, is-suwed fl-Amerika ma kellhomx drittijiet, il-bojot ħaqruhom iż-żejjed, u dan sar id-difensur tad-drittijiet tan-nies suwed. U hekk għandu jkun. Għax aħna quddiem Alla intix ġinġer, u intix blakkat, u intix kannella, u dak ma joqgħodx aħna kollha bnedmin aħwa ta' xulxejn. Mela darba meta beda jiddefendi drittijiet tas-suwed, grupp ta' bojot marmalija sħiħa ta' ħabtu għad-dar tiegħu u werru l-familja tiegħu. U s-suwed ma li semgħu iltaqgħu flimkien u kien se jsir clash kbir bejn il-bojot u s-suwed. U xejn l-irjus jisħnu tgħix jista' jiġri. Ara kemm kien raġel mill-aħjar. Martin Luther King ħareġ barra. Iżomm is-suwed u qalilhom dawn il-preċiżi kelmiet. Jiena qed noħodhom mill-ktieb tiegħu. X'qalilhom? Qalilhom isklu, marti u binti ma ġralhom xejn. Kulħadd jinsab tajjeb. Erġgħu lura l-endarkom bil-kwiet. U ġejja. U l-armi armuhom kemm għandna bżonna llum. L-armi armuhom ma qallhomx armaw irwieħkom bl-armi. L-armi armuhom. Ma nistgħux insolvu l-problemi tagħna bl-armi. Aħna għandna nħobbu lil ħutna bojot jagħmlulna xi jagħmlulna. Kliem trement, kliem sabiħ. Jagħmlulna xi jagħmlulna. Għal-mibeda irridu nwieġbu bl-imħabba. Dak li għandna Kristu. Tpattux deni b'deni. Għal-mibeda irridu nwieġbu bl-imħabba. Verament tagħna eżempju kbir dan. Martin Luther King. U allura nispiċċa niġu għalija u għalik. Ma jaqbilli jien. Mhix kwistjoni ta' x'jaqbillek. Kwistjoni li tin bil-Ġesu
u nagħmel dak li jgħid Ġesu, imma jaqbilli fil-fatt. Tgħidli kif jaqbilli l-aħfer. William Shakespeare, għal min studja l-letteratura, il-plays ta' Shakespeare, fil-Merchant of Venice għandu sentenza tinsewx li William Shakespeare ikkwota kemm il-darba l-Vanġelu, mijiet ta' drabi ta' ikkwota l-Vanġelu. William Shakespeare kien reliġjuż, u għandu sentenza li baqgħet proverbju. Mercy is twice blessed. Il-ħniena fija barka doppja. It blessed him that gives and him that takes. Il-ħniena fija barka doppja. Barka għal min juri ħniena u barka għal min jirċevija. Mela jekk jien u nadru id-difetti ta' xulxejn u nħennu għal xulxejn, ikonna barka u paċi tal-qalb. L-istess għalinna il-qaddis San George Preka. Tinsewx San George Preka kiteb 3 kodba fuq il-manswetudni. Il-manswetudni hija l-virtù biex nikkontrollaw il-korla u r-rabja u l-vendetta. 3 kodba kiteb. Intom li għaddejtu xi darba mill-mużew għandu l-iskola tal-manswetudni, ittra popolari fuq il-manswetudni u l-klib tas-sinjali u l-mezzi. Jiena laqtitni din. Qatt tieħu vendetta? San George Preka. Min jieħu vendetta, isib vendetta quddiem Alla. Għax bl-istess kejl li jien inkejjel il-ħaddieħor, Alla jkejjel lili. Mela, jgħidilna San George Preka, ftakar serjament, Alla ma jħenx għalija jekk jien ma nħenx għall-oħrajn. Mulej, għatin il-grazzja li nifhem dak li qed tgħid lil-lejla, kollha kemm aħna għandna bżonn, ma xi ħadd jew kultant tiftilha. Imma anke ħadd ieħor għandu kwistjoni miegħi, jiena ma nobgħod il-ħadd. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul nagħtuha waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejluwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Alla huwa mħabba ejjew nitolbuh isawwa bl-Ispirtu Qaddis tiegħu fina ħalli nwettqu il-preċett tal-imħabba. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew tħabbar lid-dinja blana ta' qies ta' mħabbtek nitolbu. Għamel mulej li aħna l-koll nifhmu li aħna l-koll aħwa u għalhekk għandna ngħixu flimkien fis-sliem tul ħajjitna kollha nitolbu. Anqal qlub dawk li għandhom ħsibijiet ta' ħsara, ta' vendetta, ta' vjolenza kontra bnedmi ħuthom biex iwarbuhom mill-fehma tagħhom. Għatina l-grazzja li l-ħażen nirbħuh
bit-tajjeb nitolbu. Namlu talba għal dak mill-qutin bit-terremoti. Niftakru li l-karità li sanatu issa fil-ġabra tagħti ħafna dnubier. Il-karità tagħti ħafna dnubier. U nitolbu għal paċi f'da żmien ta' gwerra. Mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, għallimna ngħixu flimkien fl-imħabba biex inkunu tassew uliedek bi Kristu Siedna. Tajtna l-ħobs li nufru tal-artu xogħol blieda li minnu jisser għalina l-ħobs tal-ħajja. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missieru li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li ser innofru għal ġeħ tal-kobor tiegħek ikun jiswielna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bid-demm ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġajt ġbart miegħek lil uliedek li jidnub kien xerret u biet minnek. U int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għaqqatna f'poplu li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu u t-Tempju tal-Ispiritu Santu. Ejjew għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-Anġeli u b'fer kbir infaħru u intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek daw l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejli fi ħinata għalina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal
ħudu biex orbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi, bali niklu dal-ħobsu nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewtije mulej sama tiġi. Għalek mulej aħna u namlu dan, b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin witlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'radd il-ħajn offrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha trid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u roħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minn offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omma alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apposti u l-Martri Glorjusi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek għall-Knisja. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftan Anton, l-iskwijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ntolbu għal-ħajjin. Ilqa bit-tieba t-talb u x-xewqat ta' dil-familja li inti ritta tinġabar madwarek, qader missier ħanin lillu li dek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Għal-mejtin, u speċjali għal dak mill-qutin, fuq 40,000 mejtin. Ħenna għal-ħutna mejtin, u għal dak kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek, fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaħxqu għal dejjem bis-seb tiegħek, flimkien mal-benefatturi kollha ta' dan is-santwarju bi Kristu Sidna li beħ intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew dil-ġimgħa inwedu li nipprova naħfer il-minu ħati miegħi. Għalhekk ħanejdu dit-talba biktar devozzjoni, missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritin kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Din il-paċina hija kollha għaqda, paċi u sliem. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fiha int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bħal aħwa ejjew nagħtu l-paċi l xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla.
danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nobiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nejdu silta mit-talba li kienu ħobbjejt San George Preka wara tqarbin. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Nitolbu. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċevejna r-raħan fil-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Sidna. Fisem ir-rettur tal-Santwarju nirringrazzjakom tal-ġenerosità tagħkom żgur li intom ħsibtu fihom fit-terremotati u żgur li l-mulej ukoll ipattilkom. Nhar l-erba' nibdew iż-żmien għaddejs tar-Randan. Dan iż-żmien importanti biex kull wieħed minna ħalibda minni nimbidlu ftit aħjar, nagħmlu pass il qudiem. Hija ġurnata ta' sawm u penitenza. M'għandniex żminijiet ħafna ta' penitenza nhar l-erba' u fil-ġimgħa l-kbira, għalmenu nippruvaw inwettquhom. Hawnhekk il-qudies li fih isir it-tqiegħed tal-irmiet fis-santwarju ikun filgħodu fis-7:30, fit-8:30 u fil-għaxija fis-6:30. Il-qudies ta' nhar il-ġimgħa li ġejja ta' filgħaxija se tkun fis-6 u mhux fis-6:30. Kjoġobkom, dawk li jħobbu jiġu hawnhekk fl-għaxija, il-ġimgħa d-dieħla mhux fis-6:30 imma fis-6. Bżonn urġenti għad-demm, bħalissa fl-istwarijiet tagħna hemm nuqqas ta' demm, u għalhekk inħeġġu l-minu f'saħħtu sabiex imur jagħti d-demm nhar it-tlieta fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija u l-5. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejl it-tajjeb il kulħadd. O Vergine imqazza, intli dertli berena redina, ġewa l-grotta min talu biex imħabte